L-MPs tal-Partit Soċjalista Malti ivvutaw favur l-abort 16-il darba. F'daw l-aħħar sentej biss, id-delegazzjoni tal-Partit Laburista inkluż u għal 16-il darba ivvutaw favur l-abort. L-istess kejn ta' Dr. Alfred Sant illi jaf kif jagħmel biex jinganna, issa tajtu 16 l-eżempju. Jekk joġobkom, tajtu 16 l-eżempju fejn u d-delegazzjoni tiegħu ivvotaw fil-Parlament Ewropew f'sentej biss, mhux 5 snin, f'sentej biss favur l-abort. Sostna dan l-MP tal-Partit Nazzjonalista David Casa waqt dibattitu politiku fil-programm Xarabank ma' Alfred Sant. Casa qal ukoll li Konrad Mizzi u Keith Kembri jinsabu għaddejjin minn investigazzjoni kriminali u sal-ġurnata tal-lum għadhom spalla ma' spalla mal-Prim Ministru Joseph Muscat u quddiem dan kollu Alfred Sant jibqa' jiddefendihom. F'diskors isteriku, Alfred Sant baqa' jirrepeti l-għajta vjolenti tiegħu. Nerġa' mmur fuq l-istqarrija Biblika, għajn għal għajn u sinna għal sinna. Fl-intervent tagħha, Roberta Mezzola sostniet li hi mhix lesta li tiddefendi l-ħsara li Konrad Mizzi għamel għar-reputazzjoni ta' pajjiżna. Jiena minix lesta li niddefendi lil Konrad Mizzi. Jiena minix lesta li niddefendi lil Konrad Mizzi u l-ħsara li huwa għamel lil Malta. Taf x'in lesta nagħmel Peppi li niddefendi lil kull Malti u kull Maltija, lil kull Awċi u kull Awċija għaliex jiena verament għandi lil Malta għal qalbi. Roberta Mezzola fakret kif 15-il sena ilu kien il-Partit Nazzjonalista li daħħal lil Malta fl-Unjoni Ewropea u għalhekk hemm bżonn li nkomplu naħdmu flimkien għal pajjiżna sabiex issewwa jirbaħ żgur. Francis Zammid-Dimek min-naħa tiegħu saħaq li llum qed ngħixu f'sitwazzjoni fejn il-pensjonanti mhux qed ilaħqu sal-aħħar tax-xahar għax il-ħajja qed togħla b'ritmu maġġel. U insista wkoll illi rridu li Malta tibqa' tiddeċidi hi fuq it-taxxa u fuq l-abort u mhux kif jiddettawna s-soċjalisti Ewropej. Aħna rridu li Malta żomm id-dritt tagħha fuq is-sistema tat-taxxa u aħna rridu li Malta tibqa' tiddetermina li aħna kontra bl-iktar mod assolut l-abort. Fost interruzzjonijiet tal-MP Marlin Mizzi, Francis Zammid-Dimek qarb mod ċar li mal-Gvern preżenti ir-rejba tiġi l-ewwel u qabel kollox.